Il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Għolja l-NCFHE iddikjarat li l-Università Amerikana ta' Malta ma kisret l-ebda mis-16 il-kundizzjoni li ingħatat biex ikollha l-liċenzja tagħha irrevokata. Dawn il-kundizzjonijiet jipprovdu fost oħrajn għall-awdizzjar kontinwu tal-korsijiet li qed toffri l-Università Amerikana, preżentazzjoni tal-kontijiet finanzjarji kif ukoll garanziji finanzjarji. Fis-stqarrija il-Kummissjoni li hija waħda indipendenti u awtonoma mill-Gvern sostniet li l-Università Amerikana f'Malta kisbet il-liċenzja tagħha anqas minn sentejn ilu wara proċess twil u rigorus ta' evalwazzjoni li dam għaddej 14 il-xahar. Kummissjoni qalet ukoll li sa mill-bidunet l-American University of Malta għamlet ċara li n-numru ta' studenti u akkademiċi kien se jiżdied fuq perjodu ta' snin. Kien hawn li fakret li l-American University fetħet il-bibin tagħha anqas minn 6 xhur ilu. Żiedet tgħid li tinsab sodisfatta bil-kalibru tal-lecturers il-ġodda li bdew jgħallmu fl-Università Amerikana f'Bormla. Fid-dawl tal-pressjoni minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista, din il-Kummissjoni li xogħla huwa li tirregola s-settur tal-edukazzjoni terzjarja f'Malta fakret li sabiex tiġi rrevokata liċenzja irid ikun hemm ksur tal-kundizzjonijiet stipulati fil-kuntratt u li s'issa ma nkiser l-ebda wieħed minnhom. Daw jinkludu li l-Università taċċetta awdizzjar regolari estern biex tkun assigurata kwalità għolja fit-tagħlim akademiku terzjarju, li kull sena jiġu ippreżentati il-kontijiet finanzjarji u li fl-ewwel sentejn mill-ħruġ tal-liċenzja il-grupp jagħmel garanzija finanzjarja ta' miljuni ta' euro sakemm ikun assigurat li qed isegwi il-pjan kummerċjali. Qalet ukoll ir-revoka tal-liċenzja hija l-aħħar proċedura li tadotta l-Kummissjoni wara li jinħarġu numru ta' twissijiet u multi fil-konfront tal-applikant.